illum sejrin nirriflettu ftit dwar il-fidi li tibdel il-mentalità tagħna. Hekk xtaqt nagħmlu ftit din il-katakezi għaliex faċilment li aħna hekk jista' jkun jiġrilna li nibqgħu mixjin fil-ħajja spiritwali tagħna, imma il-bidla vera tkun qiegħda sseħħ fil-ħajja tagħna jew l-affarijiet anke jistgħu jiġru daqsxejn bħala rutina. Nixtieq sabiex nirriflettu ftit se naqra silta mill-Evanġelu skont San Mattew, silta qasira ma tunkan nifhmu daqsxejn lila. Mela Ġesu kien daħal ant il-kapa u qegħdin nitkellmu dwar Ġajru illi kien mar talab il-Ġesu sabiex jiġi fejja t-tifla tiegħu li kienet qed tmut u sakemm Ġesu jasal fir-realtà t-tifla leħqet mietet. Ġesu daħal rad daqaq tal-flawt u folla nies jagħmlu storbju sħiħ. U qalilhom warbu għax it-tifla mhix mejta imma riqda. U qabdu jiddieħku bih. Iżda hu keċċa n-nies il-barra. Daħal qabad it-tifla u din qamet. U din u l-aħbar xterdet ma dak il-pajjiż kollu. Mela eżisti għandna ċirkustanza ta' hekk persuna illi hija mejta u Ġesu qed jgħid li hija riqda. In-nies qegħdin jitqu bih, qed jitqu b'Ġesu għax jgħidlek u Ġesu jkeċċew il-barra u jagħmel dan il-miraklu li jagħti l-ħajja letteralment il din it-tifla. Il-mistoqsija tiegħi u riflessjoni tiegħi din illum, il-fidi tiegħek, il-fidi tiegħi, il-fidi tagħna lkoll. Hija fidi li sempliċement twassalni biex fejn naf jien nitlob il-mulejja. Fidi li twassalni sabiex nemmen dak li hemm fl-Iskrittura dwaru. Forsi fidi li twassalni sabiex nuħu parti attiva fil-Knisja. Li nixtieq li nirriflettu fuq hija il-fidi tiegħi imma qiegħda tibdel il-mentalità tiegħi. Il-fidi tiegħi qiegħda tibdel il-mod kif jiena nħares, kif jiena nevalwa iċ-ċirkustanzi tal-ħajja tiegħi. Kif mod jiena kif inħares lejn il-Knisja. Il-mod kif jiena nħares lejn id-batija li ngħaddi minnha. Il-mod kif jiena nħares lejn is-salib tal-ħajja. Il-mod kif jiena nħares lejn iċ-ċirkustanzi tal-żwieġ u l-familja. Iċ-ċirkustanzi tal-parroċċja, ċirkustanzi tal-komunità reliġjuża li jiena parti minnha. Il-fidi li ma twassalniex biss biex jien nidħol f'relazzjoni ma' Alla, ċertament m'hemm xejn ħażin, anzi ħaġa ħafna pożittiva. Però tkun fidi li twassalni biex nibda nara l-affarijiet kif jarhom Alla. U hawnhekk nirdu nagħmlu qabża eżistijej, qabża importanti ħafna. Għaliex jista' jkun li konna persuni anke fil-komunità nisranija fil-Knisja illi iva biex ngħidu hekk jattendu l-qudies regolari, jitolbu b'mod regolari, imma l-mentalità tagħhom, il-mod kif iħarsu lejn is-sitwazzjoni li jkunu fiha, jibqa' mentalità li għadha mhijiex konvertita. Mhijiex mentalità ibbażata fuq l-Evanġelju. Mhijiex mentalità ispirata mill-fidi vera. Meta Ġesu jitkellem eżisti mill-bżonn tal-konverżjoni, d-kelma Griega użata hija metanoia, li tfisser il-bidla li l-persuna trid tagħmel fil-veru sens tal-kelma. Hija bidla fil-ħsieb, hija bidla fil-mentalità. U nixtieq ħafna eżistijej kull wieħed u waħda minna llum jara il-mentalità tiegħu fiex għandha bżonn titbiddel. Iġifieri, f'kelma waħda l-mod kif inti tirraġuna. Din hija qiebsa ħafna lina, nistgħu nkunu nies devoti eżistijej. Jista' jkollna ħafna devozzjonijiet fil-ħajja tagħna, nistgħu nkunu nies ta' qalb, però ma jfissirx illi il-mentalità tagħna, il-mod kif aħna nirraġunaw ikun ikkonverta. Jista' tkun illi tkun ikkonvertejt fuq kif fejn naf jien, fuq affarijiet ħżina li kont tagħmel li tibda tagħmelhom tajbin. Tajjeb, il-konverżjoni tiegħek waslet fuq dak il-livell. Ma kontx titlob u bdejt titlob. Iva, il-konverżjoni tiegħek tkun waslet fuq dak il-livell. Però l-iktar livell liebes li nara jienek fil-kuntatt u għan fil-esperjenza tiegħi personali stess fil-mixja tal-bidla u konverżjoni tiegħi. Però tu anke fil-kuntatt tiegħi man-nies il-bidla tal-mentalità, il-mod kif nirraġunaw.
ħafna minna l-insara xi drabi nirraġunaw bil-mentalità tad-dinja u mhux bil-mentalità ta' Alla. U nixtieq nagħti xi ftit eżempji, ċertament mhux ħansemmi l-eżempju kollha possibbli u għandna x'laqas iġuni f'moħħi, tu m'iniex f'kuntatt ma' realtà sieħa naħseb ta' dak kull ma ngħixu. Fil-limitazzjoni r-riflessjoni tiegħi żgur li intkom għandkom il-riflessjoni tagħkom fuq din ħaġa u nħu pjaċir anke f'xi minnkom f'xi mument anke f'xi messaġġ jistgħu jintervjenu u naqsmu anke fejn għandna bżonn nbidlu din il-mentalità tagħna ħalli anke ngħinu xulxin. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li nħoss li għandna bżonn nibdlu l-mentalità tagħna hija il-mentalità tal-massa. Jiġifieri, għax aħna dejjem konna mdorrijin bil-masses ta' nsara kattoliċi jimlew il-knejjes. Allura isnek ma narawx il-massa, allura isna naqtaw qalbna. U ninsew illi Ġesu xi drabi ħanejt hekk ħela tant enerġija fuq persuna waħda u mhux fuq il-massa. U għamel pastorali ma' persuna waħda u mhux mal-massa tan-nies. Kien hemm momenti iva li għamilha mal-massa. Imma kien hemm momenti li għamilha ma' individwi. Ħantikom eżempji, pereżempju Nikodemu bil-lej. Is-Sammaritana wara f'sinar. ċirkustanza ta' Zakkew pereżempju, ta' Mattew il-Pubblikan, l-ama ta' Ġeriko. Il-fatt li għandna daw il-persuni individwi singoli l-Vanġelu jsemmi li Ġesu daħal fil-relazzjoni magħhom, eżisti jturina li il-mulej ma kienx wara in-numri, ma kienx wara l-folol, imma l-enerġija tiegħu fil-pastorali tiegħu anka poġġija kollha kemm hija l-persuna waħda. Xi drabi aħna jistgħu ninqabdu anka fil-Knisja li l-mentalità tagħna da mhix konvertita. Li aħna għadna niġru wara n-numri, ċertament jalla jkollna l-folol li jalla jkollna numri. Però jekk aħna neħlu fuqha biss u allura kien organizzajt xi ħaġa li ħadd ma ġie għaliha jew ġew ftit nies, ċertament nistaqsi għaliex, però ma jfissirx li għandi nidħol fi teħta qalb fi skoraġġiment li hemm bżonn jitbiddel li anke il-mentalità tiegħi. Li Ġesu kien disponibbli hemmhekk anke għal persuna waħda. Hekk jiena naqsam magħkom esperjenza li għaddejt minnha reċentament li nħossha kabritni jekk f'din il-ħaġa. Niftakar aħna kif fil-kunvent tagħna grazzi tal-Alla sibt filgħaxija nkunu bej 4 u 5 saċerdoti disponibbli għal qrar. U m'għalux inżil biex inqarar u speċi ta' ġa kien hemm 4 saċerdoti oħra din naqarru, jiena kelli xi xogħol ieħor x'nagħmel u speċi ta' ma kienx hemm daqshekk nisa qrar, tantu hekk li ħut minnhom ma kinux qegħdin naqarru. U għena tissieħa noqgħod hawnhekk noqgħod nistenna biex jekk jiġu mhux xort tissieqduhom l-oħrajn. U fil-qalb tiegħek ħassejt, imma xi timbuttani ma jiena mal-persuna waħda. Ma tajtx il-ħin tiegħi. U qatt hemmhekk inqara xorta waħda. Minn kelli kien hemm saċerdoti oħrajn available. U nirringrazzja mulej li għamilta għaliex ġiet persuna partikolari illi vera kienet esperjenza sabiħa ta' Alla għalija u kif ukoll għalija. U ħadd din mentalità. Qed tiġifieri jiena kieku rajt ruxmata niskju li rridu jqerru kont se nibqa' hemmhekk, imma biex nistenna persuna waħda ma kont se nibqa'. Qed kemm għandi bżonn nitbiddel f'din mentalità tiegħi u għalhekk qed naqsam magħkom eżisti. Għaliex rajta li jiena stess kelli bżonn tilbidla. Il-mentalità ma' min aħna naħdmu anke bħala Knisja. Hekk ħaġa oħra li aħna rridu nbidlu eżistijaj, il-mod kif aħna l-fidi titwassal, il-mod kif aħna se nibdlu l-mentalità tagħna, il-mod kif aħna nħarsu l-realtajiet. Hija meta nibdew naraw il-mewt. Mhux sempliċement il-mewt ta' persuna li tmut vera, imma meta nibdew naraw fejna fien fallimenti, meta fil-ħajja tiegħek tibda tara illi m'intix qed tagħmel suċċess, mhux qed ngħid suċċess li tkun popolari, ma fejna fin is-suċċess ta' ġenituri x'jista' jkun mhux li jaraw il-uliedhom qabdu triq tajba, qabdu karriera, għandhom żwieġ tajjeb, qed jirnexxu fis-sieħa tagħhom, huma stabbli fil-mixja tagħhom. Ġifieri mhux dak is-suċċess huma ma taraħx. Kif ħadd tħares lejn din ir-realtà? Se tħares liha bħala realtà ta' falliment? Jew ħadd tħares liha verament allura hekk ġie għall-bidla il-mod kif inti tħares. Lil-mulej ukoll qiegħed preżenti hemmhekk u qed jagħmel xi ħaġa. Il-Madonna hija żgur li xtaqet kull suċċess għall-bina. Per fuq is-salib Ġesu ma tantx kienet jidher li qed jagħmel suċċess, pjuttost kienet jidher li qed jagħmel falliment. Għax Marija hija mara ta' fidi u bidlet il-mod kif kienet qed tħares lejn bina fuq is-salib. Ma kienx qed tħares lejh bħala falliment, ma kienet tħares lejh bħala twettiq ta' rida ta' Alla.
Allura, eżisti, araw, meta nibdlu l-mentalità tagħna, il-mod kif jiena nħares li situazzjoni frott tal-fidi, tinbidel ukoll ir-reazzjoni tiegħi, il-mod kif jiena nġib ruħi f'dawk iċ-ċirkustanzi. Li kieku l-Madonna ħarset lejn Ġesu mislub bħala falliment, ir-reazzjoni tagħha kienet tkun ta' persuna li qed titħassar lil-bina, jew forsi taħrab lil hemm ħalli ma tidħolx il-falliment tiegħu, imma liex il-mentalità tagħha kienet mibdula f'dak il-falliment kienet tara twettiq tas-salvazzjoni, rrieda tal-missier isseħħ f'bina Ġesu. X'kienet ir-reazzjoni tagħha? Kienet hemmhekk, baqgħet hemmhekk taħt is-salib, tistenna li titwettaq ir-rieda tagħha f'bina u fiha stess. Allora eżisti kemm hu bżonn il-bidla tal-mentalità li toħroġ bil-fidi imma qegħdin ngħidu, għax il-mentalità tagħna tista' titbiddel b'ħafna affarijiet li influwenzawna. Li qed ngħid jew inħallu l-fidi taħkimna sal-punt li tbiddel il-mod kif aħna naħsbu nirraġunaw. Per eżempju,